Reazzjonijiet imħalta dwar id-deċiżjoni tal-Ministeru tal-Edukazzjoni biex studenti b'nietu subien ma jmorrux fl-iskejl tal-istat bl-imsielet jew bi-stads. Id-deċiżjoni ttieħdet wara li fl-aħħar jiem il-ġenituri ta' tifel ta' 12-il sena li attendi fi skola f'Għawdex argumentaw li binhom qed jiġi diskriminat għax l-awtoritajiet tal-iskola waqfuh milli jilbes l-imsielet l-iskola. It-tlieta filgħodu sbaħna quddiem l-iskola primarja tal-Fgura fejn smajna ġenituri li snu kelma bejniethom dwar din id-deċiżjoni. Rajna wkoll xi tfal deħlin l-iskola lebsin l-imsielet u qalu li jixtiequ jibqgħu jilbsu l-imsielet anke fil-ħin tal-iskola. Nixtieq imur l-iskola bl-imsielet. Like them. They're my favorite colors. Inti trid tmur l-iskola bl-imsielet iva jew le? Iva. Tifl oħra li jibsa l-imsielet qalet li tixtieq tkompli tmur l-iskola bihom imma lesta li tobdi din id-direttiva. Jiena komda bihom imma ifhem jiena nista' neħjhom mla jekk ma nistax nibsuhom. Jekk pereżempju perikolużi jistgħu jaqgħulna pereżempju. Uħut mill-ġenituri li tkellmu magħna qalulna li jaqblu li jliedhom ma jilbsux l-imsielet tal-iskola minħabba raġunijiet ta' saħħa u sigurtà tal-istudenti. Fil-fatt il-Ministeru tal-Edukazzjoni ħad din id-deċiżjoni sabiex titħares aktar is-sigurtà tal-istudenti f'każ li jinqala xi inċident. Ngħid li pereżempju tagħmilx differenza imma naħseb for safety, naħseb illum il-ġurnata forsi anke jekk jinqala xi ġlieda jew jekk l-ewwel ħaġa li jinfexxu forsi illum il-ġurnata. Naqbel. Fimni forsi bħala safety. Ġili anka l-mamiz, anka l-boys u jiġbdulhom u jidnejhom. Naħseb bħala safety mhijiex xi ħaġa mhix idea ħażina. Naqbel magħha u għax jistgħu jweġġu l-iskola u ma x'inhuma tfal għadhom żgħar naqbel magħha, jien ma nibgħatix bihom. Irni. Kien hemm ġenituri li ma qablux ma' din id-deċiżjoni u ma raw xejn ħażin li wliedhom imorru l-iskola lebsin l-imsielet ġala darba jkunu msielet sempliċi. Jekk ikunu stads ma naħsibx li hemm problema. Bir-rispett kollu ma tantx tagħmel sens. Xi saħħa u s-sigurtà minn dejjem kienet. Bniet, ġaspien ma naraħix periklu. Ma naraħix unfair li ma jmorrux bil-imsielet. Rajta naqra hekk. Fil-waqt li ġenituri ieħor qalja li ma tagħmilx differenza jekk kuliedu jilbsu jew ma jilbsux l-imsielet waqt il-ħin tal-iskola, l-importanti li fil-ħin tal-iskola jitalmu jkunu ma' sħabhom. Ma tagħmilx effett fimni imsielet mhux imsielet jiena li jelaqgħu jkunu happy u jkollha fimkien u jitalmu dik l-importanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.